Dun Ġorġ kien jieħu kull okkażjoni biex jgħallem dwar Ġesu. Biex jgħallem kien iħobb jirrakkonta storja ta' tifel li ltaqa' miegħu. Darba lil Dun Ġorġ ħaduh il-Mellieħa biex iqaddis u fit-triq jara tifel infarfar isabbat saqaħ u lill-ommu jgħidilha waħda f'waħda: Le ma rridx! Dun Ġorġ resaq fuq dan it-tifel. Inti tafu l-katekiżmu ibni. Da żgur li nafu, jiena abbati. Ħanara, Alla fejn jinsab? Alla jinsab fis-sema, fl-art u kullimkien. Tajjeb, jinsab kullimkien. Allura, hawn jinsab ukoll? Da żgur, hawn jinsab ukoll. Allura rak tirrispondi l-omok, issabbat saqajk u tgħidilha le ma rridx. It-tifel baxxa rasu u mar jiġri fuq ommu u qalilha: Ġib, ħanixtrilek ma. Ommu kienet batitu jixtri tlein ħobs. Dun Ġorġ kien jgħid lit-tfal: Aħna t-talim nafuh, iżda kemm ftit naħsbu nirriflettu fuqu. Meta kien jagħmel xi lezzjoni lit-tfal biex jifhmu iżjed, Dun Ġorġ kien iħobb jirrakkontalhom xi storja ta' tifel jew tifla li ltaqa' magħhom. F'mużew li jismu Għadu Moħbi sal-lum, Dun Ġorġ waqaf ikellem lil wieħed tifel ta' 12-il sena jismu Sander. Billi raħ tifel tajjeb u intelligenti, Dun Ġorġ saqsih: Tixtieq tarah lil Alla? Nixtieq narah, iżda nibża narah. Tibża? Staġeb Dun Ġorġ. U għaliex tibża? Għax is-sajf li għadda, il-papa tiegħi ħadni fuq il-dajsa u ħarriġni l-barra mill-port u bdejt inħares inqih il-baħar. U xiem bdejt nara dak il-baħar iswed tal-ilma taħti li stajt imissu bidi, bdejt nibża u għed bejni u bejn ruħi: dan il-baħar itibeżżani u dan il-baħar għamlu Alla. Mela kemm hu ta' min jibża minnu Alla. U għedt li l-papa jdaħħalni l-ġewwa. Minn dan ir-rakkont, Dun Ġorġ kien jgħaddi biex jispjega bl-iżjed mod sempliċi kif il-ħwejjeġ maħluqa jgħinuna naħsbu f'Alla u kif minnhom nistgħu nitgħallmu l-kobor u l-ġmiel ta' min għamilhom.